tasbu bis-swit il-ronfo. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm ta' din il-ġimgħa se niltaqgħu ma' Sefora Francalanza u ma' John Paul Grima li se jkellmuna fuq żewġ kelmiet pjuttost kontrastanti. Fl-ewwel parti se nitkellmu fuq l-espressjoni zikk li etimoloġikament hija pjuttost imqarba, waqt li fit-tieni parti tal-programm se nitkellmu fuq il-kelma bezzjoni, kelma safja u mimlija imħabba. Ħanibdew mill-kelma zikk, jew bil-varjant tiegħu zikk li jinkiteb bid-doppja g. Ġieli smajtu lil min jgħid li xi ħadd qisu biċċa zikk. Jew meta xi ħadd ma jkunx irid jagħmel xi ħaġa jgħidlek inżeggek. Fil-letteratura dan it-tip ta' diskors insejħulu eufemizmu. Jiġifieri meta fi kliemna nużaw kelma pulita, inqas ħarxa biex nevitaw diskors aktar pastas, vulgari, goff jew li forsi ikun meqjus bħala tabu. Bl-eufemizmu mela titnaqqas il-kruwa jew il-gravità ta' kelma, iżda l-kelliema xorta waħda jifhmu x'qed jipprova jingħad. Bosta kittieba jinqdew bl-eufemizmu fil-letteratura meta jitkellmu fuq il-kunċett tal-mewt, ħalli jevitaw li jsemmu l-kelma diretta miet. F'moħħi tiġi mill-ewwel il-poeżija Mur orqod binti ta' Oliver Friġġieri, fejn il-poeta jipprova jispjega lil bintu li huwa miet u mhux ġej lura. Jgħidilha li huwa mar jiltaqa' mal-bambin u saħansitra jinqeda b'ħafna mezzi tat trasport bħat-tren u l-ajruplan biex joħroġ aktar l-idea ta' distanza. Xi eżempji oħra ta' eufemizmu fit-taħdit tagħna ta' kuljum huwa mar antalla jew mar id-dinja l-oħra, ħallina jew telaqna, straħ, intfietlu x-xema jew għalaqlu ċ-ċens. Kif se naraw fl-ewwel rokna, l-eufemizmu jintuża wkoll f'diskorsna fi kliem li jaf ikollu tifsira sesswali, jew inkella ma' kliem marbut ma' sitwazzjonijiet li jafu jġibuna f'pożizzjoni skomda jekk ngħiduh quddiem in-nies, speċjalment f'kuntest formali. Jekk irridu nirreferu għal partijiet privati tar-raġel jew tal-mara, arana nkunu kreattivi kemm trid b'xi kelma jew espressjoni li bija nkunu aktar prudenti. Missirijietna pereżempju ħarġu b'espressjonijiet eufemistiċi bħal waqgħet it-taraċ, saret ċebba, bdiet tħammar, jew ġija l-affari biex jevitaw li jkunu diretti fi kliemhom. Kif qed taraw, mingħajr mettilkom għal xiex qed jirreferu dawn l-espressjonijiet, xorta waħda kapaċi fimtuni mingħajr problemi. U jekk ngħidilkom zikk jew iżeggek, tifhmuni wkoll, le? Imxu nisimgħu lil Sefora Francalanza u naraw x'għandha x'tgħidilna. Iż-żikk li ma ġibtlix rigal, nisimgħuha ta' spiss u ngħiduha ta' sikwit, però xi tfisser u minn fejn ġejja. Din hija kelma tajjeb ngħidu li tinkiteb b'żewġ modi. Iż-żikk tista' tispiċċa b'ke doppja u tista' tispiċċa anke b'ge doppja. Dawn jissejħu varjanti, ġifieri t-tifsira tibqa' l-istess, però sempliċement tista' tinkiteb b'żewġ modi differenti. Giuseppe Aquilina fid-dizzjonarju tiegħu mill-Malti għall-Ingliż jispjega bħala kelma b'tifsira vaga li tindika xi ħaġa insinifikanti. Charles Briffa fil-ktieb tiegħu Il-ġrajja ssir kelma narxu fl-imoddi u l-preżent jgħid li din il-frażi turi staġib jew xi ħaġa inaċċettabbli. U fil-fatt b'mod simili Aquilina jagħti żewġ tifsiriet għaliha li tista' tintuża bħala esklamazzjoni li tindika fastidju jew sorpriża, pereżempju meta ngħidu xi żikk trid, jew iż-żikk fajnek kollox lejk tieħu. U fil-fatt hawnhekk fajne, iż-żikk fajnek qed nisimgħuha maquda ma' parti mill-ġisem. Għandna wkoll mod ieħor kif nagħmluha din ngħidu iż-żikk f'kelma oħra, sinonima ma' warrani, forsi aħjar ma ngħidx il-kelma proprja li nużaw hawnhekk. U mbagħad nistgħu naqduha wkoll mal-partiċella ta' u kelma oħra warajha. Pereżempju ngħidu għadu żikk ta' tifel, jiġifieri għadu naqra ta' tifel, jew ġejja biż-żikk ta' ċerimonji, jiġifieri hawnhekk qed nisimgħu il-fastidju li jsemmi Aquilina.
Minn dan in-nom li Akulina jagħti żiggijiet jew żguk bħala plurali tiegħu li fil-verità ma tantx nisimgħuhom, joħroġ ukoll il-verb żeggek, ukoll b'tifsira vaga użat f'sitwazzjonijiet differenti bħal pereżempju xi ħadd jgħid li tini 10 euro u ngħidlu nżeggek. Jew użu ieħor tal-verb huwa fis-sens ta' tilab. Pereżempju jkun hemm tifla qiegħda bl-ikel fuq il-mejda u qisha ma tridx tiekol tibda tilab bil-furketta u l-om pereżempju tgħidla kemm seddu miż-żeggek bil-furketta jew b'dak l-ikel. Użu ieħor tal-espressjoni iż-żikk huwa meta spelluta bil-g inżidula i magħha, is-suffiss i. Li tindika attitudni jew reazzjoni negattiva, jiġifieri tiġi żiggi. U donna għandha tifsira meta nużawha hekk ta' assolutament le. Pereżempju għalli biex immur ngħinu ma żiggi ngħinu wara li għamilli. Akulina wkoll isemmi iż-żiggiera interessanti li tintuża f'għawdex mid-dera bl-istess tifsira ta' iż-żikk. Iż-żikk meta nispelluha bil-k ukoll ġieli nżidula xi jitri fl-aħħar, pereżempju ġieli nisimgħu iż-żikkola minflok iż-żikk li hija bl-istess tifsira fil-fatt. U mod ieħor kif ngħiduha huwa iż-żift, imbagħad biddilniha aktar, imma tibqa' bl-istess tifsira. Imbagħad mill-lat ta' etimoloġija minn fejn ġiet din il-kelma mhijiex ċara, imma l-kelma nsibuha f'xogħol ta' Gianfrancesco Agius de Soldanis fl-espressjoni żikk għalik bit-tifsira xejn tajjeb għalik, li jfisser li l-kelma tmur lura sa nofs is-seklu 18. Michelanton Vassalli wkoll isemmi din il-kelma fl-espressjoni mart iż-żikk, mart ta' parsi jiġifieri jew mart ta' biċċajt. U fid-dizzjonarju tiegħu mill-Malti għall-Ingliż, Giuseppe Akulina jsemmi lis-sors tiegħu Viktor Gallia mix-Xara, Għawdex, li jaħseb li żikk u żeggek huma eufemizmi għal nomu verb li ġejjin mill-erq żbb li tirreferi għall-organu sesswali maskili, partikolarment meta nużawha f'sitwazzjonijiet ta' korla, pereżempju neħħi diż-żikk ta' karozza minn hawn, ipparkjajtli fin-nofs. U nota żgħira, eufemizmu huwa meta nużaw kelma oħra minflok il-kelma proprja, sabiex intaffu ftit mill-ħruxija jew mid-dieqa tal-kelma proprja, pereżempju meta jmut xi ħadd minflok ngħidu miet, ngħidu ħallina jew għadda l-ħajja aħjar. Giuseppe Akulina però jgħid li aktar hemm ċans li ġejjin żikk u żeggek mill-verb kwadrilitteru żegżek jew il-varjant tiegħu zigzag, li jfisser li tħobb turi jew tħobb tiddandan u anke jfisser li ddoqx istrument mużikali imma ma jkollokx il-ħila. Fil-ktieb tiegħu li diġà semmejna Charles Briffa jagħmel referenza għal kelma rbija żaki li tfisser safi jew blaħtija u jgħid għalhekk li jekk il-kelma fil-fatt ġejja minn din il-kelma rbija mela t-tifsira tagħha inbidlet tul iż-żmien peress li għall-bidu bdiet tintuża sarkastikament u biż-żmien saret tintuża aktar f'sens negattiv li huwa aktar kif nafuha llum il-ġurnata. Laqbadnija fuq l-eufemizmu u dalwaqt se nitkellmu fuq il-kelma bezzjoni, ippermettu li nżid xi eżempji oħra meħuda minn kuntest reliġjuż. Biex nevitaw li nsemmu l-isem dirett tal-Alla jew tal-Madonna fil-batal, arana ninqdew b'xi tidwira ħafifa f'diskorsna u dawn l-ismijiet nibdluhom għal Alleċ, il-Lallu, Maduma jew Madoffi. Naf testimonjanzi ta' nies li akkosta kollox il-kelma xitan ma setax titlissen fid-dar għax skontom meqjusa bħala kelma tal-biża' u saħansitra kien hemm min jemmen li jekk tingħad tkun qed tinstiga jew tinkoraġġixxi l-preżenza tiegħu. B'hekk, biex tiġi evitata dil-kelma, dlonka dek tisma' lil min jirreferi għalih bħala dak ta' dembu twil, ta' taħt sammikiel, ta' barra minn hawn, il-minawl, tal-qrun jew is-serb. U jekk wieħed ikun ippossedut mix-xitan, żgur li se jkollu bżonn il-benedizzjoni, il-barka tal-qassis qarrat il-ħajr, forsi l-ispirti l-ħżina jitilqu minn ġo fih. Imxu nisimgħu l-aħħar parti u naraw John Paul Grima x'għandu x'jgħidilna fuq l-etimoloġija tal-kelma bezzjoni. Fil-kultura Maltija, benedizzjoni għandha żewġ tifsiriet. Tista' tfisser barka sagramentali. Jiġifieri il-mument meta l-qassis jolli l-ostensorju jew il-pissidi quddiem l-assembleja wara xi funzjoni. Aktarx, din iċ-ċelebrazzjoni bis-sagrament tkun forma ta' ratt il-ħajr.
azzjoni ta' gratitudni lil Alla. Barra minn hekk, il-kelma benedizzjoni tfisser ukoll talba ta' tberika bħala xewqa ta' risq. Tendenza ħelwa li sfortunatament qiegħda tmajna kienet li dari l-ulied kienu jitolbu l-benedizzjoni tal-ġenituri tagħhom qabel l-irqad jew qabel joħorġu mid-dar. Illum għad hawn familji li għadhom iżommu din il-komunikazzjoni sabiħa u l-espressjoni bezzjoni aktarx issir it-taqsira ta' benedizzjoni. Fil-fatt, kemm il-darba tisma' lil xi ħadd żgħir jew kbir jitlob il-barka ta' missieru jew ommu? Bezzjoni pa, bezzjoni ma. L-etimoloġija tal-kelma benedizzjoni hija rumanza. Infatti ġejja mit-Taljan benedizzjone, li mbagħad tqassret għal bezzjoni. Din hija xi ħaġa komuni fil-Malti li nqassru kliem relattivament twil biex idur aħjar għal ilsienna. Il-kellim Malti jħobb fġieħ l-ekonomija tal-lingwa iqassar diskorsu billi jwaqqa' kelma jew aktar li tkun mifhuma minn frażi partikolari filwaqt li l-kliem distintiv li jifdal jibqa' jippreserva it-tifsira tal-frażi sħiħa. Ngħidu aħna batt tal-linja flok batt il-karozza tal-linja, xtrajt biċċa ċanga flok xtrajt biċċa laħam taċ-ċanga, jew mort tal-privat flok mort tal-lezzjonijiet tal-privat. Żgur li huma espressjonijiet sbieħ li jfissru ħafna u juru attitudni ta' gratitudni, rispett u mħabba. Għax dik hija l-lingwa, l-għodda li nużaw biex infissru dak li għandna bżonn nesprimu fil-waqt li tissiġilla d-differenzi soċjali li l-komunitajiet tagħna huma karatterizzati bihom. B'hekk, kulħadd jara f'postu f'soċjetà mimlija differenzi li fiha lkoll kemm aħna għandna l-irwol uniku u importanti tiegħu. jintasbu bis